Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fl-oratorji tal-Knisja tal-Jesuiti fil-Belt se jsiru taħdita qasira u qari bil-mużika ta' test ta' Mario Azzopardi li jiċċelebraw il-ktieb mistiku Il-Kastell Interjuri, miktub minn Santa Tereża ta' Avila. Fis-sala tal-Kunsill Lokali tal-Belt, l-Għaqda Dilettanti Mudelli ta' Knejjes settella l-Wirja Annwali tagħha li tixħed dawl fuq is-sena sabiħa ta' bosta mudellisti lokali. Fi Spazju Kreattiv, id-dram Hearsay jirritorna b'aktar stejjer femminili qawwija b'narrattivi li jirriflettu d-dinja li ngħixu fiha. Għat-tieni darba, Heritage Malta qed torganizza il-Malta Biennale, ċelebrazzjoni ta' arti lokali u internazzjonali imtella f'diversi siti storiċi fil-Belt, il-Birgu u Għawdex.